Dun Karlu Manxe, il-kappillan qaddis. Il-kappillan Karlu Manxe, nisrani kbir. Taħdan it-titlu der apprezzament fit-Times of Malta tal-1950, miktub wara il-mewt tal-kappillan tal-gżira, Dun Karlu Manxe, minn ċertu A. Turnham, ex-protestant Ingliż ikkonvertit minnu għall-Kattoliċiżmu. Is-sabar, l-altruizmu u fuq kollox il-karità ta' Manxe ħallu jimnaqxa fina marka li ma titħassarx. Il-prattika assoluta tal-ħajja nisranija tiegħu kif Kristu innifsu għallimna kienet prodotta l-għaqda tiegħu perfetta mal-imgħallem stess. Karlu Manxe twilet il-Belt Valletta nhar 22 ta' Settembru 1905. Ta' 30 sena Dun Karlu sar kappillan tal-gżira fost il-ferħ tan-nies li kienu ġaj fuqha t-tiba, il-ħidma u l-erf tiegħu. Kien min tal-ewwel f'Malta li daħħal il-bankijiet flok is-siġġiet fil-Knisja biex jinżamm aktar l-ordni. Ma rridx ħafna artali biex l-artar maġġur jibqa ċentru tad-devozzjoni. Għamel konfessjonarji kbar u magħluqin għal-libertà u l-kumdità ta' min-er. Dun Karlu kien iħares lejn il-konfessjonarju bħala post fejn jista' jagħmel l-aktar ġid u kien iħobb jaqara għall-ħin twil, fil-għodu u fil-għaxija. Kollu paċenzja. U biklim ħellu kien iwissil il-penitent u jħejjih għall-maħfra. Jirrakkuntaw li darba fil-11 ta' bil-lejl mar iħabbatlu l-bib raġel biex iqer. Il-kappillan fetaħ il-bib, daħlu u qarru. Kienet konsolazzjoni kbira għalih li ma batux lura meta l-għada sema li dak il-penitent miet. Kunnar taħat kien jagħmel żewġ lezzjonijiet tal-katekiżmu. Waħda tfal fit-tlieta ta' wara l-sinar u l-oħra f'ħin li derlu li kien l-aktar adatta tal-kbar. Għalkemm kuntant il-predki tiegħu kienu ftit twal, il-Knisja kienet tkun mimlija u ħadd ma kien iddejja, tant kien ħelu u persważiv fi kliemu. Ġieli mar l-Arċisqof Gonzi stess isma' il-predki tiegħu. Billi Dun Karlu kien jitħaddet tajjeb l-Ingliż u kien jaf sewwa teoloġija, ħadem ħafna l-konverżjoni tal-Protestanti f'Malta. Għandu ta' spiss kienu jmorru nies ta' servizzi, piloti, baħrin u soldati ħalli għallimhom il-katekiżmu qabel ma jitgħamlu. Il-kappillan Manxe minkejja li kien ikun għajjin mix-xogħol ta' kuljum, kien ta' spiss jaqgħad tabiċċa mill-lejl jimmedita quddiem it-tabernaklu mqaddes fil-Knisja. Uħut mill-parroċċani jiftakruh bħala kappillan bil-kappa fuq spaltu u l-pipa f'ħalqu. Ħireġ bil-lejl mas-sagristan ma' xi qassis jew mal-pulizija. Jagħmel ir-ronda mal-parroċċa biex jaqta' kemm jista' jkun l-abbużi. Ġieli kellu xi teddid li joqtluh jekk jissokta jagħmel dak id-dmir tiegħu, iżda hu ma beżaq qatt mit-teddid. Meta bdiet il-gwerra billi ma kienx hemm shelters, il-kappillan kien jiftaħ il-bibien tal-kampnari biex in-nies jistkennew hemm taħt. U flimkien mat-tabib Arturo Colombo ħabrek ħafna biex jitħaffu shelters mill-aktar fis. Il-kappillan u t-tabib kienu dejjem lesti biex malli tiġri xi disgrazzja bil-bombi imorru jiġru biex jgħinu spiritwalment u fiżikament il-midrubin. Il-kappillan Manxe kien qasis l-aktar karitattiv u ġenerus, dak li kellu ma kienx tiegħu għax malajr kien iqasmu lill-fqar u lil min kienu jitolbulu. Kien ta' spiss jgħin lin-nisa li kienu fil-periklu li jaqgħu f'xi prostituzzjoni minħabba nuqqas ta' flus. Tajt l-iskrittura. Prezzjuża qudiem il-mulej il-mewt tal-qaddisin tiegħu. Għalhekk il-mewt tal-kappillan Karlu Manxe li hija ħajja qaddisa ma setax ma tkunx prezzjuża qudiem Alla. Meta miet ma kellux ħlief 45 sena nhar 18 ta' Novembru 1950. Il-kappillan Karlu Manxe ma ħalla xejn warajh għax kull ma kellu qasmu lill-fqar u nefqu għall-ġid tal-parroċċa tiegħu. Imma miegħu ħajluf u eluf ta' opri tajba. U qaddisa li jagħmel f'ħajtu u għalla żgur taħ il-premju tagħhom.